Bejn l-2010 u l-2020 il-fatalitajiet fit-toroq f'pajjiżi Ewropej naqsu b'36%. U statistika reċenti tal-Eurostat uriet ukoll illi b'medja ta' 42 mewta għal kull miljun ċittadin, it-toroq fl-istati membri Ewropej huma fost l-aktar sikuri fid-dinja. L-istess statistika iżżid illi l-akbar tnaqqis f'dan ir-rigward seta' jiġi nnotat fi 18 stat membru Ewropew, inkluż Malta. Dwar dan One News tkellem maċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq, Pier Vella, li spjegalna kif fuq livell Ewropew bħalissa għaddej proċess biex ikun hemm simetrija aħjar fil-mod kif tinġabar l-informazzjoni. Dan għaliex ix-xenarju jaf jinbidel minn pajjiż għal ieħor. Imma bħalissa għaddej dal-eżerċizzju fejn u aħna Malta din nipparteċipaw fiha wkoll, fejn daw il-figuri ikunu iktar realistiċi u xi ħaġa nistgħu nitalmu minnhom. Għax wara kollox billi nħares lejn numri ma tasal imkien. L-importanti li tista' tanalizzhom u tgħid isma' kif nista' tgħid is-sitwazzjoni tiegħek. Hawnhekk tkellimna wkoll dwar fattur kruċjali fit-triq, ir-responsabbiltà tas-sewwieqa. Jekk jien għaddejt mit-test tas-sewqan tiegħi u qatt attent li nimxi ma' regolamenti u bdejt nara li jiena jkolli din liċenzja biex nixtri karozzi u mutur u nagħmel kollox tajjeb. Ġara wara, insejt kollox u jien naħseb hemmhekk waħda mill-affarijiet li niddirizzaw. Aħna bħalissa fil-pajjiż għandna infrastruttura li qed titjieb. Meta qed ngħidu infrastruttura qed nħarsu wkoll lejn l-aspett ta' sigurtà. Imma dak mhux kollox, jiġifieri jiddependi ħafna jien kif qed inġib ruħi fit-triq. Meta tkellimna dwar l-akbar perikli fit-toroq, Vella wieġeb hekk. Il-mobile huwa fattur inkredibbli jisna ma nistgħux ngħixu bih. Jiena kultant nibda ngħid in-nies qed isuqu reqdin għax kulħadd rasu l-isfel jittekstja. Ma rridux ninsew ix-xorb ukoll, jiġifieri avolja l-mentalità nbidlet, ma rridux ninsew id-drogi li wkoll huwa fattur ieħor u ma rridux ninsew ukoll il-mediċina li forsi qed newġi tibda mediċina ħaffettwani. Il-pedestrin ukoll għandu d-mirijiet tiegħu. Magħna Vella nfasizza wkoll li l-emissjonijiet ukoll huma detriment għal saħħet il-bniedem u kien għalhekk li tnedew skemi mill-Gvern li jagħtu fost oħrajn għajnuna lil min jinvesti f'karozzi elettriċi. Għalilna illi anqas emissjonijiet fit-toroq ifissru ambjent aktar sigur għas-sewqan. Iktar ma jkollok karozza moderna, ġifieri din ngħidu hekk din nitkellmu ice engine, ġifieri taħdem jew bil-petrol jew bid-diesel jew hybrid, iktar minn moderna l-emissjonijiet ħajonqsu wkoll. Nafu li aħna parti mill-liċenzja nħallsuha fuq dak l-emissjonijiet. Ġifieri xi ftit jew is win-win situation għal kulħadd.